Min sena għal sena l-problemi fil-lokalitajiet madwar il-kosta ta' pajjiżna fejn tidħol is-sigurtà baqgħu jiddominaw is-sjuf Maltin. Tantu hekk li din is-sena lokalitajiet pa' Swieqi, San Ġiljan, Paċevil u Taslima baqgħu jaffaċċjaw turisti li jiksru l-paġi pubblika u anke jgħeddu lir-residenti waqt li jkunu ġew għal xi vaganza f'pajjiżna. Iżda minkejja l-aħħar każijiet riċenti meta kien intervistat fuq is-Super One il-ħadd filgħodu, il-Prim Ministru Robert Abela ddikjara li l-prevenzjoni ta' dawn ir-rejati hija l-aktar ħaġa kruċjali għalih, fejn anke ddikjara li preġju ewlieni ta' pajjiżna huwa s-sigurtà li joffri. Tara tant nies illi meta staqsihom dwar kien huwa preġju li għandu pajjiżna, preġju ewlieni hija s-sigurtà li joffri. Robert Abela spjega li f'pajjiżna un dixxiplina fil-waqt li anka spjega li l-gvern tiegħu jisma' u jifhem. Iżda konvenjentament nesa jsemmi kif is-sitwazzjonijiet li qed jaffaċċjaw dawn il-lokalitajiet li jaraw numru ta' turisti ilhom għaddejjin għal snin twal u mhux feġġew din is-sena biss. Tant li anka saru laqat mal-kunsilli lokali tal-lokalitajiet sena wara oħra. Fl-aħħar snin pajjiżna ra turisti li kienu indiċenti f'galleriji kisru proprjetajiet u anka qeddew residenti Maltin u għawċin u li saħansitra nkamlu ħsarat estensivi fuq karozzi tar-residenti tal-istess lokalitajiet. Fost dawn is-sitwazzjonijiet waħda minn dawk li kienet l-aktar xokkanti kienet meta numru ta' turisti Taljani daħlu f'residenza partikolari fis-Swieqi wara li kisru l-bib prinċipali, bdew isabtu fil-komun tar-residenza bil-ħadid u anke ddew il-dawk li kienu qed jgħixu f'din l-istess residenza. Iżda minkejja li dawn is-sitwazzjonijiet ilhom għaddejjin snin twal, Robert Abela jibqa' jinsisti li pajjiżna huwa sigur u li hu u l-gvern tiegħu qed iħarsu sabiex jipprevjenu dawn is-sitwazzjonijiet.